tkeċċix l-tfal. Dikjarazzjoni ċara li għamil il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fuq Twitter brabta ma' l-aħbar li 22 tifel u tifla se jkunu deportati. Jirriżulta li dawn it-tfal se jitkeċċew minn Malta minn Identity Malta peress li l-ġenituri tagħhom ma jiqlawx 19,000 euro fis-sena flimkien ma' 3,800 euro żejda għal kull tifel u tifla li jkollhom. Bekk, dawn it-tfal se jkollhom jinfirdu minn mal-ġenituri tagħhom li jinsabu jaħdmu Malta bit-tfal jintbagħtu lura pajjiżhom. Minnaħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li f'din is-sitwazzjoni m'għandhomx ikunu tfal li jbagħtu. Anke l-Arċisqof ta' Malta qed jaħdem biex dawn it-tfal ikunu mejjuna, infatti l-Arċisqof hu f'kuntatt mal-awtoritajiet. Net News tkellem ukoll mal-professur Viktor Grek fisem l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Pedjatri li kkundanna l-azzjoni li se tittieħed fuq dawn 22 tifel u tifla. Niddeploraw ħafna il-possibilità li tarbija tiġi separata mill-ġenituri ħabba raġunijiet ekonomiċi tal-nies ġew Malta biex jaħdmu mhux għall-gost. Issa paċenzja mewt jew mart li jissepara l-ġenituri mit-tfal jew problemi bil-ġenituri imma li raġunijiet ekonomiċi dat-tfal ġi separati mill-ġenituri ma jistgħux naċċettawha bħala assoċjazzjoni. Il-professur Grek semma wkoll numru ta' inizjattivi sabiex jinġabru fondi biex dawn it-tfal barranin jinżammu mal-ġenituri tagħhom. Aħna ddeċidejna nappoġġjaw 100% l-stand tal-Arċisqof fejn qed jiġbor fondi biex jiġġieled biex daw it-tfal ma jiġux separati minn mal-ġenituri. Il-ktib li għadni kemm għamilt ma' Oliver Friġġieri minn issa sal-miliet il-qlieħ tiegħu kollu se jingħata għal dal-fond u l-assoċjazzjoni tagħna bdejna billi tajthom 17 il-painting tiegħi, però ħaniġbru paintings oħra ta' artisti oħra minn Malta u Għawdex biex il-bejħ ta' daw il-paintings l-exhibition li ħanamlu Karla jrid qabel il-miliet tmur ukoll għal dal-fond biex ngħinu il daw il-familji. Għal din l-aħbar li ġiet ippubblikata fit-Times tal-Ħadd irreaġixxew diversi għaqdiet u NGOs fosthom Caritas Malta li kkundannat l-azzjoni ta' Identity Malta li se twassal biex dawn it-tfal jinfirdu minn mal-ġenituri tagħhom. Sa issa inġabru mal-4,000 euro li se jingħataw lil Caritas mit-tenur Malti Joseph Kallejja b'riżq dawn it-tfal. Anke l-komunità Serba qed tagħti l-appoġġ tagħha.